Għal-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil il-każ dwar xiri ta' voti fawdex huwa biss qatra fl-oċean. Meta kienet jieħu sehem fil-programm Dis-Set hekk iddeskriva dan il-każ ta' allegat korruzzjoni li qiegħed quddiem il-qorti bl-akkużi ewlenin huma kontra r-raġel ta' ex-Ministru. Il-każ ta' Giovanna De Bono m'għandux jaqsam ma' kumpanija fil-Panama, laqqas farka fl-oċean, laqqas qatra fl-oċean. Lil Giovanna De Bono Simon Busuttil kien iddefendiha fil-waqt li meta rriżenjat kien aċċetta b'dispjaċir. L-istess bħalma għamel ma' Joe Cassar li bħala Ministru kien aċċetta rigali mant ta' Gaffarena. Li Ministru jieħu karozza, xogħol fid-dar u sistema ta' sigurtà b'valur ta' eluf ta' euro għal Busuttil huwa biss żball ta' ġudizzju. Il-każ ta' Joe Cassar, pereżempju, l-irġulija ta' bniedem illi mhux għax għamel korruzzjoni ta' imma li kellu error of judgment. Simon Busuttil li mill-Oppożizzjoni kien qal li ma jistgħux joħsu l-kontijiet, reġa' qal li raħsu bis-saħħa tiegħu. Naqqashom sewwa għaliex kellu l-power station tal-BWSC lesta illi għamilnielu aħna, kellu l-interconnector illi għamnilu aħna. Fl-istess ħin li għal-ġejjieni ma tax garanzija li jibqgħu irħas għaliex hu jrid li dawn jilagħbu mal-prezz taż-żejt. Intant quddiem kritika ma taqta' xejn, il-preżentatur beda jafsu biex jgħid x'jagħmelu jekk ikun fil-gvern. It-tweġiba ta' Busuttil ma qetet il-kurżità ta' ħadd. Tipprovax iddawwar x'mhux jiena l-Prim Ministru llum sewwa.